Infetħu in-nominazzjonijiet għal Premju Soċjetà Ġusta li permezz tiegħu il-Gvern ser ikun qiegħed jippremja l-ħidma, l-impenn u dedikazzjoni li wrew nies jew azjendi partikolari fis-settur tad-diżabilità. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli, fejn spjegat li l-Gvern rid jesprimi apprezzament lil kull min jaħdem għal soċjetà iżjed inklusiva. Il-Premju Soċjetà Ġusta jiffoka fuq 5 premjiet differenti li aħna rridu naraw illi nħarsu lejn il-persuni b'diżabilità lejn l-abilitajiet tagħhom u mhux lejn id-diżabilità u koll aħna nippremjaw lil dawk il-persuni fis-soċjetà tagħna li jkunu spikkaw fil-ħidma tagħhom f'dan is-settur. B'kollox ser ikun qegħdin jingħataw 5 premjiet dawn jinkludu il-premju għal kisba tul il-ħajja fis-settur tad-diżabilità, premju għal ħidma fit-tisħiħ ta' drittijiet tal-persuni b'diżabilità, premju Soċjetà Ġusta, premju Partiċipazzjoni Attiva fl-isport, arti u kultura u premju għall aktar post tax-xogħol li jaħdem mod inklusiv. Il-formula tal-applikazzjoni tista' tinkiseb mis-sit inklużjoni.gov.mt jew mill-uffiċini tal-Ministeru f'Ħallija. L-applikazzjonijiet jagħlqu fl-aħħar ta' Novembru f'nofsinhar.